Il-Prim Ministru Joseph Muscat mhux biss qed jaħrab mid-dover li jerfa' responsabilità politika quddiem l-iskandli li ħonqu lill-gvern tiegħu, iżda issa għandna wkoll il-konferma li minn din il-korruzzjoni kollha qed ibatu l-Maltin b'miljuni misruqa minn butom. Hija din il-konklużjoni li toħroġ mill-editorjal ta' Times fejn il-ħarġa ta' tnejn l-editur jitkellem b'mod ċar jekk Muscat mhux se jagħmel dak li mistenni minnu se jkompli jinżel isem pajjiżna fil-ħmieġ. Il-gazzetta bl-Ingliż kienet qed tagħmel referenza għal ċifri li ħarġu l-ġimgħa li għaddiet fejn itqal li Malta qed titlef 725 miljun euro fil-korruzzjoni li jfisser 8.7% ta' dak li qed noħolqu bħala poplu qiegħed jinstaraq f'dawn l-atti korrotti. L-ammont li bħala familjiet ninstarqu f'korruzzjoni huwa ta' 45 darba aktar minn dak li nofqu fil-housing u 10% aktar mill-flus allokati għall-pulizija. Fi kliem qasir huma miljuni li bihom nistgħu nibnu aktar postijiet tal-housing, skejjel ġodda, mediċina l-anzjani jew flus li setgħu marru biex intejbu l-assess tagħna u binjiet bħal Monte Carmeli. Minflok dawn is-725 miljun marru fil-korruzzjoni. L-editorjal jgħid li Konrad Mizzi Kembri qed jiżiraw kultura li fiha kollox jgħaddi bil-Prim Ministru ċas quddiem dan kollu. Anzi, meta ħarġu l-fatti ġodda dwar is-17 Black baqa' jiddefendi lill-Ministru tiegħu.